Meta kont żgħir, familja Tom u missieri kienu imur id-daw meta jkun hemm xi naqra mal-temp. Kien iservi tajjeb għax fid-dlam konna ninġabru mal-mejda b'naqra dawl ta' lampa u noqogħdu nagħmlu naqra xirka aktar mis-soltu. U fid-dlam tal-lum naħseb nistgħu niffokaw fuq Ġesu Kristu. Kont qed naħseb dalgħodu ukoll meta kont żgħir, missieri kien irabbi xi żewġ naġiet jew tlieta u żewġ mogħżiet. U fil-għaxija sikwit kien joħroġhom jiraw f'post jgħidulu tal-ibraċċ. U jimxu quddiem, in-naċ jimxu warajh, iħallihom jieklu u jiraw, imbagħad isejħilhom b'isimhom u joħodhom lura fil-maqjel id-dar. Il-raj ta' Iżrael, ir-raj tal-poplu, huwa l-mulej Alla. Meta Ġakob kien qed imut, fakkar lit-tfal tiegħu l-uliedu illi Alla hu r-raj u l-blata ta' Iżrael. Il-profeta Eżejja wkoll jgħid li Alla tagħna, il-mulej, bħal-raj jira l-merħla tiegħu, il-ħrief jiġborhom f'idrijaw u jġorrhom fi ħdanu u jmexxi qajl lil dawk li jreddaw. U naturalment, salmi kollha kemm aħna nafuh, 23, David jistqar il-mulej hu r-raj tiegħi. Għalhekk huwa sinifikanti li Siedna Ġesu japplika għalih innifsu dan it-titlu u x-xogħol divin. Meta jistqar jien hu ir-raj tajjeb. Fl-ittra lil Lut, Ġesu jissejjaħ ir-raj il-kbir tan-naċ u l-Apostlu Pietru jissejjaħlu wkoll ir-raj il-kbir jew ir-raj ewlieni. Dan mela hu ir-raj tagħna, Ġesu Kristu, il-mulej Alla omnipotenti. Hu ir-raj, aħna l-merħla tiegħu. Il-Knisja, raj wieħed u merħla waħda. Qalbna timtela bil-ferħ u bi-gratitudni meta niftakru x'għamel għalina r-raj għall-merħla tiegħu u l-għoża illi Ġesu għandu għal kull wieħed u waħda minnhom. Issemgħu, l-ewwel nett ir-raj tajjeb ta' ħajtu għalina in-nax tiegħu biex kisbilna il-ħajja eterna. Ġesu isejjaħ lil kull wieħed minna bisimna u aħna l-għajnuna tal-Ispirtu Santu smajna leħnu. U jarafna u aħna narfu lilu. U joħroġna niraw f'merati ħadru, jimxi qudiemna u aħna nimxu warajh skont il-kelma tiegħu. Fl-aħħar nett u jieħu ħsiebna biex ma nintilfu qatt għax ħadd ma jista' jaħtafna minn idejh.